Tlestew ix-xogħlijiet fuq il-ħajt Tal-Matla fl-Imqabba. Dan huwa passaġġ tal-ġebel li jaqgħad il-parroċċja l-antika tal-Imqabba, jiġifieri il-Knisja ta' San Bażilju, sar-raħal estint ta' Ħal Millieri. Din l-inizjattiva saret fondi mill-Iskema RESTAWR biex xogħol jitlesta fi żmien 3 xhur. Il-proċess involva xogħol ta' tiswija tal-ħajt, tqegħid mill-ġdid ta' ġebel nieqes, tfarfir u brix kif ukoll tqabbil u tibdil ta' elementi tal-ġebel neqsin mill-ħajt oriġinali. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol il-Ministru għall-Kultura qal li l-Kunsilli Lokali għandhom l-opportunità li jipproponu huma l-postijiet li jixtiequ jiġu rrestawrati. Aħna minna skema fejn aħna nistiednu lill-Kunsill Lokali jgħidulna huma fejn jixtiequ li aħna nirrestawraw u d-Direttorat tar-Restawr lesta ir-restawr fuq dan il-ħajt Tal-Matla li huwa ħajt storiku ta' żmien qabel il-Kavallieri u issa qed jiġi gawdut bil-mod li jixraqlu minn nies kollha tal-Imqabba u anke dawk li jħobbu il-patrimonju storiku ta' pajjiżna. Il-ħajt Tal-Matla jmur lura żmien medjevali. Bil-passaġġ huwa mibni fuq ħajt tal-ġebel li huwa oħxon ftit aktar minn 130 metru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.